Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jażżu snierhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuq il-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda qegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' r-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel arku bteħ u għajjad bleħenuli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet.